Ipprivatizza s-servizzi pubbliċi u keċċi l-ħaddiema mis-settur pubbliku. Dawn huma tnejn mill-pariri l-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li jagħti lill-Gvern għall-Baġit li ġej. Fi preżentazzjoni dwar id-dokument tiegħu ta' qabel il-Baġit, il-Partit Nazzjonalista ddedika sezzjoni dwar l-infiq pubbliku u jipproponi żewġ azzjonijiet: address excess public sector staffing u roll out non-core services to the private sector. Fil-kulħadd kien żvelat kif fost is-setturi li diġà semmew bħala dawk li se jisfaw fil-mira tal-istrateġija li qed jipproponi l-Kap Nazzjonalista hemm partijiet mill-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni. Il-miżura dwar it-tkeċċija tan-nies mis-settur pubbliku tkompli mal-attakk sistematiku li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fuq il-ħolqien tal-impjiegi. Minkejja l-aħħar statistika turi li kważi 9 minn kull 10 impjiegi ġodda jinħolqu fis-settur privat, l-impjiegi fis-settur pubbliku dejjem kienu f'moħħ il-Kap Nazzjonalista. Spiss kien pront biex iwaħħal fihom ma' riżultati pożittivi miksuba f'din il-leġislatura fil-qasam tax-xogħol. U hawn żgur mhux jirreferi għal dawk magħrufa bħala positions of trust għaliex fid-dokument indirizzhom f'parti oħra. Dwar il-miżura l-oħra ta' Simon Busuttil li jipprivatizza s-servizzi pubbliċi, fid-dokument ta' qabel il-Baġit il-Partit Nazzjonalista jindividwa dawk li jissejħu is-servizzi non-core, jiġifieri kull servizz mhux direttament marbut mal-amministrazzjoni ċentrali tas-settur pubbliku. Din is-soluzzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni mistennija tolqot ħafna funzjonijiet li llum jaqdi l-Gvern, kif ukoll eluf ta' ħaddiema, bl-ewwel ħsieb ikun li jitwettaq dan il-pjan fl-iskejjel u ċ-ċentri tas-saħħa. Ma setax jonqos li dan id-dokument ta' qabel il-Baġit li ġie ppreżentat lil imsieħba soċjali li huma membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali għajjem bosta domandi li qed jitwasslu lill-Partit Nazzjonalista. Fosthom kemm se jingħataw sensi mis-settur pubbliku u f'liema dipartimenti u azzjendi pubbliċi u se jkun l-impatt tas-servizzi li se jiġu privatizzati u li sal-lum kienu jingħataw b'xejn.